Meta d-deputat nazzjonalista Franco De Bono kritika l-proċess irregolari tal-għażla ta' konsulenti fil-qasam mediku, il-Ministru Joe Cassar kien akkużah li qed jirkeb fuq il-karru tal-Partit Laburista. Fuq il-blog tiegħu De Bono jwieġeb billi jgħid li jekk qed jirkeb fuq xi karru, dan huwa l-karru taċ-ċittadini li huma rrabjati dwar dan l-iskandlu fil-qasam tas-saħħa, settur li jaffettwa l-ħajja tan-nies u xejn ma jista' jkun aktar serju minnu. Qal li jista' jkun qed jirkeb ukoll fuq il-karru tad-dekan tal-Fakultà tal-Mediċina, il-Professur Godfrey Laferla, li fl-aħħar jiem żvela kif sejħiet għall-applikazzjonijiet setgħu jinbidlu minn kandidat partikolari qabel ħarġu fil-pubbliku. Franco De Bono jgħid li jkun aħjar jekk il-Ministru Joe Cassar jiffoka fuq il-problema tan-nuqqas ta' ambulanzi. Irrefera l-inċident ta' nhar l-Erbgħa fil-Gudja fejn ambulanza waslet siegħa u nofs tard biex tassisti lill-midrub u qal li kieku hu ikun involut f'inċident jippreferi jirkeb karru milli jistenna l-ambulanza għaliex żgur li jasal qabel. De Bono jgħid illi bil-karru probabbilment jasal ukoll qabel milli kieku jirkeb l-arriva. Id-deputat nazzjonalista staqsa jekk l-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista kif ikkundanna lilu għax talab għal kontabilità, issa wiex se jikkundanna lill-Ministru Joe Cassar għal fatt li l-pajjiż m'għandux sistema bażika u diċenti ta' ambulanzi. Jew il-Ministri ta' Gonzi PN huma infallibbli, mhux suġġetti għal kritika u kif qal Francis Zamidimek lanqas suġġetti għal skrutinju parlamentari, jistaqsi Franco De Bono. Id-deputat nazzjonalista jalaq l-artiklu fuq il-blog tiegħu billi jgħid li kieku l-problema tan-nuqqas ta' ambulanzi inqalat f'pajjiż ieħor Ewropew minflok f'Malta, il-Ministru tas-Saħħa kien jirriżenja għaliex din hija problema mill-aktar serja li tista' tellef ħajja ta' bniedem.